Il-Partit Nazzjonalista għandu ferma l-qalbu l-Gżira Awċija, li l-pajsaġġ pittoresk li għandha din il-gżira, li l-familja Awċin, li l-ħaddiema u żgħażagħ Awċin, kif ukoll il-bdiewa u r-raħala. Għalhekk Gvern ġdid Nazzjonalista huwa kommess li jagħti l-aħjar lil Għawdex, fejn fil-programm elettorali tiegħu fassal diversi proposti intiżi biex l-Awċin jgħixu ħajja aħjar, inkluż proposti ċari li jħarsu lill-bdiewa u r-raħala. Waqt żjara li jagħmel frazzett fil-villaġġ tax-Xara, Bernard Grech kellu l-okkażjoni li jitkellem mas-sidien u jispjegalhom fid-dettall x'inhi l-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-bidja, ir-raħħal u dawk kollha involuti fl-agrikoltura. Gvern ġdid Nazzjonalista se jara li tingħata iktar importanza lil ħarsien tal-annimali e kif dawn jistgħu wkoll iservu bħala terapija għat-tfal u l-adulti li jkollhom diffikultajiet fiżiċi, soċjali u emozzjonali. Żgur ħankunu qegħdin ngħinu biex ikun hemm aktar fondi biex daw it-tip ta' postijiet ikun jistgħu jaħdmu, ikun jistgħu jinvestu, ikun jistgħu jtejbu anke it-tip ta' servizz li jagħtu fl-aħħar mill-aħħar jgawdi l-poplu Malti, jgawdi l-individwu, jgawdi l-bniedem li madwar u aħna nibnu l-politika tagħna. Huwa tkellem ukoll dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-bidja, ir-raħħala u s-sajjieda. Tkellimna f'dawn l-aħħar ġranet ukoll dwar dak li ħankunu qegħdin nagħmlu biex ngħinu lill-bdiewa, lir-raħħala u anke lis-sajjieda biex naraw illi ngħinu f'kull settur li għandhom bżonn mhux biss b'sussidji għal fuel, mhux biss anki biex ma jitħallsux il-meters, l-ispejjeż tal-meters tal-ilma għal bdiewa u allura qegħdin frankawlhom spiża oħra, manke biex ngħinuhom b'sussidju għal ġwies u wkoll b'sussidju għal tip ta' bexx li jużaw biex anke mmorru għal bexx li huwa inqas ta' ħsara għall bniedem. Matul din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie, mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, kif ukoll minn diversi kandidati li se jikkontestaw fuq 13-il distrett elettorali.